Nhar it-tnejn fi Brussell mistenni jsir is-smigħ tal-eks Ministru Leo Brincat biex jinħatar membru tal-Qorti Ewropea tal-Awdituri. Dan wara li f'Mejju li għadda l-Prim Ministru Joseph Muscat innomina lil Brincat li kien membru tal-Kabinett bħala Ministru tal-Ambjent. Oriġinarjament is-smigħ ta' Leo Brincat kellu jsir f'Ġunju li għadda, iżda ġie pospost minħabba l-ħruġ tar-Renju Unit mill-Unjoni Ewropea. Xhur li għal Brincat fissru studju, riċerka u preparazzjoni sabiex jilħaq l-aspettattivi tal-Kumitat għal kontroll tal-Budget tal-Parlament Ewropew. L-istess kumitat li ma approvax il-ħatra tal-avukat Tony Abela wara li saret kampanja qalila kontrih fejn anke tqassmu dossier sigriti bl-istess propaganda tal-Partit Nazzjonalista. L-esperjenza li għandu Leo Brincat fis-settur finanzjarju se jkun essenzjali għalih waqt li jwieġeb qatt ta' mistoqsijiet li se jsirulu u dawn immarkom f'mistoqsijiet bil-miktub li tal il-membri tal-Parlament Ewropew. Fost l-irwoli tagħha l-Qorti Ewropea tal-Awdituri tħares l-interessi taċ-ċittadini Ewropej billi tara li l-Unjoni Ewropea tamministra flusha b'mod korrett. Fl-istess waqt tevalwa l-mod kif dawn qed jintefqu minn istituzzjonijiet u persuni li jibbenefikaw minn fondi Ewropej. Jekk approvat, Brincat se jkun qed jieħu post l-avukat Luis Gallia għal terminu ta' 6 snin. Dan se jkun it-tielet membru fil-Qorti Ewropea l-Awdituri f'isem Malta, bl-ewwel membru jkun Joseph Bonnici.